Karl Stani Navarra għeddet li se jkun qed jiftaħ libel kontra sit Lavin Malta wara li skontu huma rrappurtaw b'mod ħażin id-dettalji dwar il-pożizzjoni li għadu jokkupa fl-Ermolta. Dil-aħbar ħarġet ftit jinbis wara li l-gvern keċċa nofs il-ħaddiema tal-Ermolta bil-wiċċ tal-Midja Laburista Karl Stani Navarra inżamm fuq il-kodba tal-kumpanija fil-waqt li kellima l-Ermolta konferma li l-preżentatur inżamm bil-kuntratt li kellu. Stani Navarra ħada qatta bla ħabel kontra l-ġurnalisti tal-medja indipendenti u nsista li hu mhuwiex il-problema tal-Ermolta. Wara ħarġet l-istorja tal-Lavin Malta Stani Navarra kiteb hekk ta' istruzzjonijiet l-avukati tiegħi biex jiftħu kawża tal-libel għad-danni dan huwa rapportaġġ malizzjuż u responsabbli. Lavin Malta tenniet li Stani Navarra hija tidaħħal f'butu iċ-ċifra spettakolari ta' 90,000 euro xi ħaġa li hu qed jiġħad bis-saħħa. Dan fl-istess waqt l-inżamm imexxi programm ta' propaganda kuljum fuq l-istazzjon Laburista. Żgur li Stani Navarra għandu paga bażika li tibda minn 40,000 euro, xi ħaġa li lanqas huwa stess ma ċaħat meta kien affaċċjat xurilu bid-domandi ta' Net News. L-Ermolta minħata ħattajt il-kuntratt tiegħu huwa l-istess bħal dawk il-persuni fil-kumpanija li okkupaw grad simili. Stani Navarra kien iddaħħal mal-Ermolta fis-sajf tas-sena 2019 meta l-linja nazzjonali tal-ajru kienet għada fidejn il-Ministru Konrad Mizzi, l-istess persuna li din il-ġimgħa fil-PAC ftaħal li uħalla l-Ermolta fuq bażi finanzjarja soda meta l-Ministru tal-Finanzi qal preċiżament l-oppost.